dawk illi huma fil-fitness joqogħdu attenti, eċċetera. Ekku. Għax illum l-aktar li ħanifokaw huma fuq minn diġà qed jagħmel xi ħaġa. Ekku. Tajjeb, u kif nistgħu ntejbuha ħafna iktar, fl-imma sens. Bl-enerġija. Bl-enerġija. Tajjeb, mhux ħanitkellmu fuq il-power station illum, għax dak naħseb ħirġejn minn widnej kulħadd. Le. Però m'għandix taqsam xejn. Xejn. Tridu nagħmlu sagrifiċċju aħna. Tal-power station tiegħek. Personali. Biex iżid l-enerġija. U l-power station tiegħek hija aktar importanti mill-power station tal-pajjiż kollox. Ovvjament jekk inti ngħidu ma xikun negattiv, ma jekk inti mejta, jekk inti m'għandekx ħajja. Irrelevanti mill-power station tal-pajjiż jekk inti ġismek mhuwiex jiffunzjona. Ġifieri il-power station qed titkellmu fuq il-qalb, fuq il-moħħ tal-affarijiet. Però importanti wkoll li nħajru wkoll Mateus il dawk illi forsi qatt m'għamlu xejn. Importanti ħafna. Għax l-ewwel qabel kollox il-bażi hija illi inti tkun qiegħda tiekol ikel u mhux ieħor. Dan meta tkun tal-petrol inti ma tgħidlux isma' ħi għandi tank vojt jew baxx imlijuli biex trid. Le, tgħidlu tini l-leaded jew id-diesel. Tajjeb mhux ħadd tgħidlu isma' ġib fli xkun tal-ilma u imlijeli għax mhux ħadd tmexxi. Ġismek l-istess. Inti mhux ħadd tiftaħ pakkett idealment u toqgħod ikoll imbarazz, jew ħadd tiftaħ xi landa u toqgħod ikoll il-ħmerijiet, imma idealment iktar ma jkun ikel qrib in-natura, tajjeb kif imdorri jinbiħal xieren għal eluf kbar ta' snin, iktar ġismek jaħdem sew. Għalfejn qed ngħidlek. Għax mill-bidunet tagħna dejjem bħala bnedmin konna niklu pereżempju titla' ma' xi siġra taqta' frotta, tmur tixrob l-ilma, isib xi annimal u tiklu, issa min jgħidlek jiena vegetarian. All right, dak iż-żmien ukoll kienu jrabbu l-eliqi jitla' il-ġid tajjeb jitla' r-rossi, naf jitla' l-patata u jikluha. Però issa, riċentament ħafna, bdejna produzzjoni għal massa. Mela remħi, flok ma tagħmel patata, għax dik ma tantx ħadbih minna, għamel pakketti ta' daw il-potato chips biex ma nsemmux ditti, ħammexxu u xi jkun fihom. Traċċa ta' patata, melħ, ħall u affarijiet biex dak il-pakkett iservi jekk jista' jkun ix-xhur fuq dik l-imbirka gwardarobba jew jien naf sejħilha x'tixtieq. Allura x'qed nitimgħu l-ġisem aħna? Qed nitimgħu affarijiet li huma proċessati totalment. Ma nistgħux nippretendu li l-proċessar ħajġelna nħossuna u nidhru sew għax dak ma jaqbilx mal-ġisem. Mhux valenu. Għaliex ma jaqbilx? Mhux jagħmellek sara. Dak kif qed ngħidu, il-karozza inti ħadd tmurtija il-petrol jew id-diesel, mhux ħaddija iż-żejt. Tajjeb, jismek li żejt, jekk għandu bżonn ikel li huwa naturali biex jaħdem l-aħjar u jħossu l-aħjar, ma tistax ittieħ xi ħaġa oħra għax ħajtik riżultat differenti. Inti semmejt il-patata, il-patata kultant, pereżempju, għax il-patata narawha speċi xi ħaġa li tħaxxen u da. Imma hemm xi prodotti oħra li wieħed trid joqgħod attent minnhom li jkunu proċessati. Mhux ara ħanajlek Luis, kull ħaġa illi mhijiex naturali hija xi ftit jew proċessata. Ġifieri dan anke nitkellmu fuq sempliċi ħaġin. L-aġin abjad qabel ma jsir abjad ikun hemm ħafna proċessi qabel ma jsir abjad. Ġifieri avolja forsi fajnej dak li jkun jidheru hija mhux ħaġin, mhux mill-għalqa le, dak għadda minn ħafna proċessi biex ġabu abjad. U kif jista' jaffettwana imma? Mawx bħalek, mela, fost l-oħrajn. Inaħħulu ċertu minerali u anke ġid ieħor illi ġismek minnu dak ħajħossu ħafna aħjar u ħajaħdem aħjar. Bħal pereżempju jnaqsulu l-fiber jgħidulu, l-fiber ħajjejnek fost l-oħrajn biex anke it-toilet tħodd tagħmel aħjar biex niftehmu tmur iktar regolari, biex tħossu iktar mimlija. Okay, biex jimlik iżjed jiġifieri flok tieħu 70 grams u 40 pereżempju. Pereżempju jew inkella jekk ħadd 70 grams mhux wara ftit qabadni l-ġuħ. Għax dak il proċessat ħafna minnu dak li għamillek Luis, illi wara ftit, speċjalment jekk ikun oli fit-sokkor, ħajjerġa' qabdek il-ġuħ. Allura ħadd komplet iekol inti u l-problemi dejjem jiżdiedu. Issa għax iddevjajt wisq jiena. Apparti li naqgħodu attenti, x'inkwiedax importanti anzi. Għax apparti x'ħaniklu mela nażlu ikel minn ieħor, kemm importanti li niċċaqalqu. Il-bniedem ħanerġa' ngħid qatt ma kien magħmul biex joqgħod bil-qiegħda. Jekk kien biex jgħix, pereżempju, ried jiġri wara xi annimal, ried pereżempju jien naf iħaffer fl-eliqi biex irabbi l-patata laqbadna magħha, ried jitla' ma' xi siġra, kien dejjem jiċċaqlaq b'mod naturali, illum l-ikel jiġi fuq il-mejda. Allura again, konna magħmulin biex niċċaqalqu. Qed innaqsu ġifieri ċ-ċaqliq. Ħanerġa' naqbad mal-karozza. Jekk ħatħallija fil-garaxx, meta ħassuqa mbagħad ħadtik ħafna problemi, bozzot jiġielu dik ma taħdimx, għax hi magħmula biex tiċċaqlaq. Ġismek sax tippretendi ħadoqgħod bil-qiegħda inti u ħatibqa' sew. L-ewwel ħatibda tħossok mhux sew kemm għandi bżonn niċċaqlaq donni mela jibda qisu l-ħsieb.
U iżjed ma tiqaf, iżjed mbagħad diffiċli biex tibda tiċċaqlaq Dik ikollha, ġifieri inti meta tidħol f'ċertu vizzju, għax laqas ngħidu drawwa, vizzijiet li huma ħżiena, bħal pereżempju toqgħod bil-qeda wisq, tikol l-imbarazz flok ma tikollok naturali, biex tibdel dik ir-rutina, ħatieħu iż-żmien, ħatħossa diffiċli. Però taf minn fejn nibdew Luis li tiddeċiedi. Tajt, hoj, jiena xbajt. Mill-moħħ jiġifieri rridu nibdew. Bla dubju. Daqshekk tittajt il-lejla mhux għadha filgħodu jiena għal-mod tal-kelma ħanaqbad dak il-kabord l-imbarazz li għandi narmih lem tgħidli fi żmien il-miliet min jaf in-nies kemm diġà għandhom pannettoni u affarijiet. Ekku. Nifhem. Però dak huwa ċans tajjeb ukoll biex għal dawk li nsara twalba li qed jarawna jagħtuhom karità. Allura flok ma żommhom għandek ittihom il-ħaddieħor. Ġifieri m'għandniex insibu skuża ngħidu hija ħajgħaddi t-tieni ta' Jannar u. Ara ħankunu ċari, tkun vera mhux realistiku jekk tgħid li f'da żmien ma dduq xejn ma tagħmel xejn. Mhux xejn. Però li nixtieq nappella biex dak li jkun jiftaħ para għajnejn u par widnej huwa dan, illi dak li qiegħed id-dar huwa aċċessibbli kważi l-ħin kollu. Mela f'menti ta' dwejjaq, f'menti ta' ferħ, f'menti li ma tafx ħadaqbad tagħmel għax hemm li kell id-dar hemm ċans kbir li tmur għalih. Waqt li jkun mhux qiegħed id-dar tgħidu wara hemm m'għandix ftit noqgħod inbiddel u noqgħod imur nixtri man tal-grocer. Isu anke dak il-ħesil li titlaq mid-dar ħatħossu bi kbir u allura. Tara xi ħaġa bi kbira. Tara xi ħaġa bi kbir, allura dik ħatejnek. Tajjeb, imma li huwa dar Luis huwa komdu. Issa, u hemmhekk fejn nixtieq nasal illum. Ejja ngħidu li għandna l-bażi. Bdejt niċċaqlaq. Tajjeb. Qed nikol tajjeb. Qed nikol tajjeb diġà għamilt passi l qudiem eżempju naddaft il-kabord u ġibt iktar ikel naturali. Iktar healthy. Iktar healthy, ħanibdew minn hemm tajjeb biżmien issa naraw anke x'inhu healthy. Passi ieħor kbir ta' ġgant u dan nixtieq li n-nies jibdew jidraw jagħmluha huwa li kemm jista' jkun torqod u tqum fl-istess ħin tal-ġurnata. Meta tgħid pereżempju jiena ħanimmira li fl-10 ta' billejn kun rieqed, jew fil-11 jew f'nofs il-lejl. Idealment noqdu bejn 6 u 8 sigħat. Mela ikkalkula naqra inti, jekk għandi bżonn inqum għax-xogħol fil-5 ta' filgħodu. Irrid nara l-mod tal-kelma fl-10 żgur qiegħed rieqed. Biex inkun imqajjem fl-erba' sejjer. Pereżempju, tajjeb wisq. Għaliex qed ngħidu hekk Luis, għax meta l-ġisem nipprogrammawh illi jorqod u jqum fl-istess ħin, l-enerġija ta' matul il-ġurnata ħatkun ħafna ikbar. Mela kif inti ħad iffunzjona? Nipprogrammawh tru moħħna nimmaġin. Għax inti jekk dejjem ħatidra ħadderrieħ il-kelma, bek tipprogrammaha billi dderrieħ awtomatikament isu ħajbda jistenna fiex kien ħajorqod u fiex kien ħajqum. Allura anke ngħidu aħna jekk drajt torqod fl-10 isu mad-9 u nofs tibda tajjatlek dik is-sod, tibda ġej xebanas kif jispjegaw ħafna nies. U mbagħad jekk imdorrija tqum fil-5, għax moħħok isu jaf fiex kien ħajqum, hemm min jgħid li nqum qabel l-alarm dejt. Ekku, diġi li smajta, imma mbagħad min qum f'nofs tal-lejl, Mateus, xa. Dak imbagħad ikun hemm diversi raġunijiet, forsi jista' jkun li xi ħaġa medika. Forsi literalment il-persuna di natura anke fil-ġenetika tbagħti biex torqod. Allura f'dawk il-każijiet dejjem ħanappella jiena titkellem mat-tabib tiegħek. Li nista' ngħid imma wkoll Luis b'ċertezza din. Illi meta tagħmel l-exercise, speċjalment ara kemm tajba, l-exercise filgħodu ħajaffettwa ħafna ir-raqda ta' billejl li jkun imiss. Mela mhux inti mhux qed ngħid titrenja u tmur torqod. U tikol u tmur torqod u titrenja biss. Tikka nitkellmu wkoll, imma il-qofol sabu ta' raqda tajba mhuwiex biss li inti tagħmel it-training, però idealment li tagħmlu filgħodu. Għax dak ħajajnek biex nagħmlu għand tistarti għall-ġurnata inti. U b'ċerta enerġija se tagħmlu naħseb l-aħjar mod possibbli. Eżatt, prosit, u ċertu pożittività. Issa, iktar ma jgħaddi l-ħin, iktar ġismek peress li mhux qed jieħu dawk il-kedet fil-muscles tiegħu, iktar ħajbda jipprogramma ruħu, jipprepara ruħu biex jorqod. Allura sabu li jekk inti dakinhar tagħmel it-training filgħodu, l-exercise filgħodu, billejl ħatorqod aħjar. Issa, naf li hawn min u qed jarani jgħid isma', imma jiena ma nistax nagħmel filgħodu, allura ma nagħmel xejn, assolutament mhux il-każ. Tagħmlu fiex ħin tagħmlu dejjem ħajjejnek. Għax jekk inti ħaddimt il-muscles, ġismek ħajkollu bżonn aktar illi jibgħatek torqod. Għaxu, ta' ġisem kbir illi u, ta' moħħ kbir illi u, għandu bżonn jibgħatek torqod biex ikun jista' jsewwi biex ngħidu hekk dak l-effett tal-exercise. U ma tisaħħek, itejbek matul il-lejl għax dik tajba. Ħafna mix-xogħol ġismek jagħmlu meta tkun riqda. Jaġġorna ruħu. Però ħana mill-ek mistoqsija qabel ma nitkellmu meta tkun bil-lejl. Ġifieri jiena għamilt l-eżerċizzju filgħodu, però ovvjament jien għandi ġurnata twila, ġurnata tqila u warajja. Ġifieri se nżid l-enerġija biex niffaċċja l-ġurnata tiegħi. Kemm tajba, ħalt ilqum il-bażi. L-importanti li tagħmel l-exercise. Issa,
Sabu wkoll Luis, illi jekk ikun nofsija, imma nofsija intensiva, aħjar milli tkun sija u forsi sija jew intensiva, ħafna jew mhux daqshekk intensiva, għaliex? Għax il-ġisem donnu jaħdem, illi meta jagħmel ħafna xogħol f'qasir ħin, ir-riżultati, mela pereżempju kif tħossok wara, kemm jaqbdek ġuħ wara, ikun aħjar milli kieku inti tagħmel sija. Jiġifieri, wara nofsija, ħajaqbdek inqas ġuħ milli kieku ddum sija. Apparti bil-fatt li inti jekk għamilt nofsija, ara kemm frankajt ħin. Ġurnata wara l-oħra, ġimgħa wara l-oħra. Basta tkun nofsija tajba. Basta nofsija sura ta' nies. Issa biex tkun sura ta' nies, l-aħjar sabu li inti tkun f'ambjent ta' grupp. Għax isek tagħmel il-kuraġġ, l-enerġija anke mill-ambjent ta' grupp. Ovvjament idealment ikollu kemm coach jew ġieli anke aktar minn coach biex jaraw dak li qed tagħmlu sewwa. Però l-qofol huwa dak. Illi l-exercise tagħmlu nofsija u sura ta' nies għax dak isek qabbatt il-betri iċċarġajt il-mobile. Eżatt. Waqt li jekk indumu, normalment matul il-ġurnata mbagħad iktar inħossuna għajjanin. Dik in-nofsija normalment isu ċarġ li jkollok bżonn. Anke mentalment. Anke mentalment u fiżikament għax inti ħatejn ħafna biex tnaqqi x-xaħam, biex tittonja, biex tidher isbaħ, biex tħossok aħjar, biex l-biesi s-sajżis kienu wkoll. Kollox ma kollox. Okej, mela, mek ħaniffaċċaw il-ġurnata u ġejna għal-lejl. Eżatt. U l-lejl se nħossuna aħjar, kenna l-ewwel nett naħseb iktar minn kollox jiena hija xi ħaġa psikoloġika li jien qed nagħti każ tiegħi nnifsi qed nara kemm importanti nara x'niekol, li qed nikol healthy, li qed nagħmel l-eżerċizzju. Illi qed nagħmel kollox dak li hu possibbli biex jien ngħix tajjeb. Billej mhux se jkolli sibijiet u jien illum nagħmel xejn u qed nixxien u għandi hekk u għandi hekk u għandi dil problema, allura il-moħħ se jkun iżjed mistrieħ. Ekku, ħanżid biċċa miegħek Louise. Daw il-ħsibiet li qed tgħid inti mhux biss taħsibhom inti toqgħod tewden ara ma doffillum m'għamilx exercise ara. Imma ġismek stess, meta inti ma tkunx iċċaqlaqt, isu d-natura ħajħossu li kien hemm xi ħaġa vera kbira nieqsa, ħadħossok tgħid imma qisu moħħi ħajjien imma għadu ġismi qisu għad m'għandix kwiet, għadni ma striħajtx. Inti hemm bżonn li tiżvoga. Jiena ħobb li ġib l-eżempju ta' barmil mimli Luis. Jekk inti għandek barmil mimli stress, mimli ħsibijiet, għandek bżonn li dak tbattlu fl-aħħar tal-ġurnata. Hemm bżonn dik ix-xi ħaġa illi inti tajt jiena żvogajt, jiena striħajt. Issa, m'hemmx għalfejn jkun fl-aħħar tal-ġurnata, anzi kif għedna, jekk inti ħatidra l-ewwel ħaġa filgħodu, il-lejl tiegħek ħajkun aħjar. Mela immaġina li dal-barmil kull filgħodu inti qed tbattlu. Tbattal. Number one, mentalment qed taf ukoll li jisma' ħanaddi minn xiex ħanaddi l-lum. Jgħandi dak l-exercise biex nizvoga fih. Għalija. Fuq xaħat. Waqt imbatta l-istonku. Ma nesagġerawx. Jiġru imma ma nesagġerawx. Allora jgħat nizvoga fil-exercise. Imma l-enerġija, ġivi iżjed ma inti tħaddem ġismek, iżjed ma tagħmel eżerċizzju, iżjed se jkollok enerġija, da bħal meta tajt jinġieli iktar ma norqod, iżjed inkun inħossni għajjina. Eżatt. Il-kelma forsi għal-exercise, Luis, miex iktar ma nagħmel iktar aħjar, iktar ma nagħmel ta' spiss, nażżar danejt iktar aħjar, però again, ġilt unfilotejt kif jiena nfarka llum. Isek tħoss illi aħjar eżempju tmur xi mixi ħafifa, flok ma tagħmel exercises li ħadmulek ġisem kollu, dik hija normali. Però kif qed tgħid inti, jekk taqbad b'ċertu konsistenza, jekk taqbad rawwa, dik l-enerġija, dak iċ-ċarġ ta' kuljum huwa garantit. Mateos, nirringrazzjak. Grazie ħafna lilkom. Spiċċajt bil-mossa bħalek. Grazie ħafna. Interessanti immens. Ser naddu issa għat-teleshopping. Riklami mbagħad inkunu magħkom eżatt wara b'qgħu magħna.